Manuskritt speċjali dan hu bando jew bandu. Dan il-bandu kien qala ħafna nkwiet. Kien jibda hekk. L-Altezza Serenissima Padrun tagħna b'dan il-bandu qiegħed jordna li l-ebda persuna ta' kwalunkwe stat, grad jew kundizzjoni millum il-qudiem ma tista' tmur għal kaċċa. X'kien wassal għal dan il-bandu li kien qala ħafna nkwiet? Il-Grammastru Fra Emanuele Pinto di Fonseca mexxa l-Ordi ta' San Ġwan sas-sena 1771. Huwa kien isruħu bħala s-Sultan ta' Malta, istess bħal rejiet ta' pajjiżi oħrajn fl-Ewropa, u għalhekk kien irid li jgħix fir-rikkezzi. Biss dan il-Grammastru faqqar l-Ordi. U dan għaġben għal-Forti Xambre f'Għawdex, kabbar u rranġa s-swar tal-Belt u l-Furjana, irranġa u kabbar il-palazz kif ukoll bena l-Berġa ta' Kastilja, flimkien mal-famużi imħażen ta' Pinto li bħal xogħlijiet oħrajn għadhom isebħu l-pajjiż nasallum. Biex għamel dan kollu kien iddejjem kemm felaħ mill-massa frumentarja, speċi ta' bank li l-Maltin kienu jinvestu fih. Biss il-kaxxa tal-ordni kienet vojta għaliex Pinto kien jonfoq iktar milli jdaħħal. Meta mit Pinto, laħaq minn floku l-Grammastru Fra Francisco Javier Jimenez de Tejada. Dan sab ħafna dejn fil-kaxxa tal-ordni. Prova jagħmel minn kollox biex jeleb dan. Sa anki żied it-taxxi, iżda kollu kien għal xejn. Id-dejn baqa' ma' wiċċu. Kif jista' jkun? X'nistgħu nagħmlu? It-taxxi diġà żidnihom Eċċellenza. L-aħħar taxxa li kelli nagħmel hija li nolli l-qamħ. Naf li l-poplu qiegħed igerger kontra tiegħi minħabba il-prezzijiet għoljin tal-ikel. In-nies qed iduru għal kaċċa biex jieklu. Ftit żmien ieħor qas se jkun għad fadal fenek wieħed x'inqabad laf li u laqas fix-xari u l-istess nistgħu ngħidu għat slavaġġ, mhux se jifdal x'jinqabad u jinbih iktar. U l-ftit ikel li jistgħu jixtru n-nies kollu bi prezz għoli. Ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk Eċċellenza. It-teżorrija tal-ordni vojta u d-dejn ma l-asmewiet. Imma l-iktar ħaġa li qiegħda tinkwetani hija din tal-ikel. Fejn jonqos l-ikel, ikun hemm l-inkwiet. U dwar il-kaċċa, ikonna nġibu il-fnik minn sqallija. Nitilquhom u hekk ikonna laħam tal-fnik aktar fis-swieq. Imma dana kollu mhux biżżejjed. Hemm bżonn nagħmel bandu ieħor. Ħalli ddettalek. Nibdew bħas-soltu hekk Eċċellenza. L-Altezza Serenissima Padrun tagħna b'dan il-bandu jordna li l-ebda persuna tal-ebda grad, stat u kondizzjoni ma tista' tikkaċċja fl-ebda nħawi ta' dawn il-gżejjer blix kubetta biex Fiki, jew kwalunkwe strument ieħor tal-kaċċa mingħajr liċenzja bil-miktub mill-falkunier taħt il-pina ta' 3 snin qdif u l-galeri. Bl-aħlas. Nirrepeti, 3 snin qdif u l-galeri bla ebda ħlas. Murarak ċens taqdef, daw xaffarijiet ma jista' jmiss bejtiet tal-perniċi, jieħu jew ikisser il-bajt tagħhom jew iċaqlaqhom minn post tal-ieħor. L-istess għal bejtiet tal-fniq. Ħasra dan nix se jiklu ma jaqbdu xi ħaġa. Iklu l-ġebel, se jsallabna. Għall-irġiel u 6 xhur ħabs għan-nisa, tfal jew frustieri
U għal persuni ta' kundizzjoni finanzjarja tajba multa ta' 50 ija. Tela, ija morret. L-inkwiet aktar żdied għaliex l-ikel kien għoli u ma tantx kien hemm xogħol u għalhekk in-nies kienu jsibuha jibsa biex imantnu l-familja. Il-bandu jgħid speċifikament hekk. L-ordine jipprojbixxi kwalinkwe persona di qualsiasi stato, grado e condizione. Hija ċara, li qiegħed jirreferi litteralina l-qassisin. Dan huwa attakk dirett fuqna l-qassisin li aħna biss nafu l-ordnijiet tal-isqof tagħna. Irridna li niġu għar-regoli u d-dittatura tiegħu. Ximenez jaf li klieru qed jissaħħaħ minħabba fil-poplu qed jitlef il-fiduċja tiegħu fl-ordni. U appuntu għalhekk għamlu dan biex iġibna taħt il-liġijiet tiegħu. Kulħadd jaf dawn ħafna żgħażagħ li qed jibnu saċerdoti qed jagħmlu hekk biex igawdu mill-immunità ekklesja u hekk jaqgħu taħt ir-regoli tal-Knisja u mhux taħt il-liġijiet tal-ordni. Dal-bandu huwa kontra dan kollu. Jien għalija għandna nisfidaw dan il-bandu u noħorġu għall-kaċċa xorta. Xejn inkunu qegħdin nibatulu messaġġ ċar li aħna maħniex beħsiebna mbaxxu rasna. Tajt. Jien għadha ħjera ċal-kaċċa. Minkejja li ma noħroġ. Imma għall-inqas nisfidhom. Jekk taħseb li hija l-aħjar soluzzjoni, allura semmawx. Inti tiġi miegħi. Nurruhom li maħniex nibżgħu minnhom. Xabbiet tal-għaliq tal-kaċċa kollha magħluqin. ċoja għal-quhom. Maħna nitlu xorta. Ma hemm bżonn li sħabna s-saċerdoti li naqdu flimkien, ma taħsibx? Ta' żgur. Jien konvint li l-Maltin jingħaqdu magħna. Għax mhux billi ġib il-fnek misqallija. Il-poplu jiekol irid. Rridu nurruhom li aħna ma nibżgħux minnhom. Għada noħorġu għall-kaċċa. Inti jara kif tagħmel u xeret il-kelma ma' kulħadd ma' sħabna kollha li jgħada kulħadd tal-kaċċa. Tħallix waħdu ta' għalkemm tista' saċerdoti biex għada jingħaqdu miegħu għax fl-għaqda mis-saħħa. Din il-mossa waslet għal aktar inkwiet. Il-Gran Masto Jimenez bat għall-isqof Monsignor Giovanni Pellerano li jinserta ommu kienet Maltija u għalhekk kien maħbub ħafna mill-Maltin. Eccellenza Monsignor, il-bandu jitkellem ċar. L-ebda persuna ta' kwalinkwe stat, grad u kondizzjoni manda tmur għal kaċċa. U l-membri tal-kleru tiegħek, assisinu diakoni, sfidaw dan il-bandu. Apposta. Kisru l-liġi. Apposta. Għamlu hekk mhux disprezz lejk, Altezza Serenissima. Nitolbok li nsibu ftehim. L-immunità tal-kleru m'għandha qatt tiġi mit-tifsa. Dak naraħien. Nitlob l-Altezza Serenissima tiegħek biex tikkonċedi xi forma ta' kompromess lill membri tal-kleru. U dan ukoll biex ma tkomplix tiżdied ir-rabja. Jekk nikkonċedi dak li qed titlobni, il-bqija tal-poplu idur kontra tiegħek. Ippermetti li ngħidlek illi l-poplu diġà rrabjat ħafna. Imma jiena nemmen illi bl-intervent tagħna nkunu nistgħu nikkalmaw xi ftit in-nies. Kollu sew. Imma se nżommok responsabbli għal dak kollu li jista' jinqala. Sa nikkonċedi lil membri tal-kleru li jistgħu jikkaċċjaw. Basta mhux f'postijiet projbiti. In-nies meta raw li l-qassisin qed jiġu preferuti aktar daru kontra l-ordni. Iżda kemm kienu jgħiru għal-qassisin u l-kjeriċi huma xorta baqgħu favur l-isqof ta' Malta Monsignor Giovanni Pellerano. Dan għax ommu kienet Maltija u għalhekk derilhom illi għandu jżomm magħhom. L-ordni kienet tafu dan u għalhekk ġara dak li mhux mistenni.
Seħelsu minni ek, bil-pulit. Ma ke vergonja. Ruma taqbel magħhom. Daklar? Jimenez kien astus. Huwa ġiel l-ambaxxatur tal-ordni ġewwa Ruma biex jagħmel pressjoni ħalli l-Arċisqof jissejjaħ lura f'Ruma. L-Isqof Pellerano era ta' pożizzjoni għolja ġewwa Ruma biex minħabba f'dan tneħħa minn Isqof ta' Malta u bekk il-kleru reġa' ġib la saħħa. Irnexxielhom jeħilsu mill-eċċellenza tiegħu Pellerano wkoll. Issa tlifna s-saħħa kollha. Imma ma nistgħux inċidulhom. Irridu nifqulhom qabel joħduna taħt idejhom. Irridu nuru s-saħħa u s-saħħa bil-forza. Saħħa bil-forza. Forza kif? Jeħtieġ li naħtfu l-Forti Sant'Irmu u l-Kavallier ta' San Ġagbu. U naċċertak illi l-Maltin jenaqdu magħna. Kollox sejjer bil-ħażina għall-ar. Kollox! Veru li kollox sejjer mill-ħażina għall-ar. Ma dik skont kif u min? Rridu nfehmu lill-poplu. U nurruh illi dan li qegħdin nagħmlu mhux qegħdin nagħmluh biex nieħdu l-poter taħt idejna. Imma biex Ximenes ibiddel kollox. Ineħħi l-bandu, inaqqas it-taxxi u li l-poplu jħallih jgħix sewwa. U lilna l-qassisina ħallina bi kwietna. Il-Maltin magħna żgur. Tajjeb li l-poplu magħna. Għax pjan bħal dan mill-sax wettquh wieħedna. Hemm bżonn li nagħmlu kuraġġ. Nuru qlubija u saħħa. Rridu nuru li għandna l-qalb li nifqulhom. U meta taħseb li nkun nistgħu wettquh dal-pjan? Nhar id-9 ta' Settembru. L-għada tal-Festa tal-Vittorja. Il-kavallieri jkunu għadhom imdan dmin fil-bereġġ tagħhom u min jaffejn aktar. Wara ċ-ċelebrazzjonijiet. Daw, qatt ma se jobslu li l-Maltin se jqumu kontra tagħhom. X'taħseb? Ideja tajba kieku. Issa kull ma jonqosna mela. Inħeġġu l-sħabna s-saċerdoti u nkellmu l-mexxejja tal-poplu. Ma nistgħux nisbaljaw. Għax ħażin għalina. Ma taħsibx? Ta' żgur. Jien ħammu nara kemm niflaħ niġbor saċerdoti minn sħabna u nħeġġiġhom għal din missjoni qaddisa. X'taħseb Batist? Għandek tajt kemm hu qalbini da dun Gaetano Mannarino? Le. Ma kellux jiġri hekk. Le. L-Eċċellenza Monsignor Giovanni Pellerano. Insellimlek f'isem imqaddes talla. Imma nsellimlek b'aħbar xejn tajba. Qiegħed niktiblek din littra minn ġaċella ġewwa Sant'Irmu. Kif naħseb li diġà smajt. Wara li jienu l-qalbien oħra bħali ħadna l-fortizzi ta' Sant'Irmu u San Ġagbu, tellajna l-bandiera Maltija bajda u ħamra u stennejna li l-ħutna l-Maltin biex jinaqdu magħna kontra l-ordni. Imma ma ġara xejn. Ħodna l-Maltin baqgħu ġadarhom. Stennejna fuq li stennejna u ta' xejn. U wara ġara li bħal ħolma għadha tidher quddiem għajnejja. Li ma tħallinix norqod. F'daqqa waħda ġejna ċirkondati mis-soldati tal-ordni. U ġie quddiem il-kavallier li sallu għadu jidwi quddiem għajnejja qisu spettru li lanqas ħallini nagħlaq għajn majn. Intom tinsabu taħt arrest fuq akkuża ta' konfront u revoluzzjoni u li xewwixtu il-poplu biex jingħaqad magħkom f'dan kollu. U ġara li ġara. Jiena u f'ċella modlama.
Nistenna sakemm Ximenes jagħtini l-ħaq. Li jaħseb laħaqni. Issa li nqabdu dak kollha li huma bdina l-konfuffa. Neżiġi li s-sentenza titwetta minnu fih biex nużaw dana il-kas bħala eżempju kontra dawk li jridu jollu rashom kontra l-ordni. Dawk li nqatitilhom għal-mewt irrid li l-eżekuzzjoni isseħħ malar kemm jista' jkun. U rashom titwaħħal fuq l-anezz fuq is-swar ta' San Ġagbo. Dwar Don Gaetano Mannarino, dan għandu jintbat għal-omru, għal-ħabs, fil-Forti Sant'Ierbo.